Is-sena l-oħra ma kienniex numru ta' generators. Naħseb jiena l Malta dak iż-żmien wieħed jista' jgħid il-każ forsi m'għamlix biżejjed veru. Imma ħadd ma jista' jgħid li xogħol ma kienx qiegħed isir. Skont l-istudju li sar tal-IDF għandna biżejjed ġenerazzjoni biex nagħtu lil Malta. F'Novembru tal-2023 Mirjam Dalli allokat 12 miljun biex ikollna aċċess għall-impjant ta' 60 megawatts. Min 12 miljun da tela 36 miljun. Is-36 miljun huwa l-perjodu kollu sal-2026 sakemm jiġi t-tieni interconnector. Ma qalet il-nix di fil-bidu? Bil-telefon ngħidu kemm mal-buzz. Min waħda neħibu tnejn. Ma nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Malta Staġġar! Fuq il-Malta Staġġar! Mela, tlaqna. Għal-podcast għallum għana fl-studio maħna l-Ryan Fava. Ryan huwa l-Executive Chair ta' l-Ena Malta. Ovvijament se nitħattu dwar il-sistema tal-enerġija f'dan il-pajis, jekkux il-ġenerazzjoni, distribuzzjoni għalfejn qed ikollna dawn l-interruzzjonijiet kollha fis-servizz b'ġara fl-istorja ta' dan il-pajis, fl-istorja reċenti ta' dan il-pajis biex wasalna, fej qegħdin bħalissa u allura wkoll fej sejrin. Qabel ma nibda fl-imkien ma' Ryan nixtieq nirringrazzja lill-sponsors li jgħinuna biex dawn it-taħdidiet ikunu nistgħu nibqgħu wasluhomkom ġimgħa wara ġimgħa. Dawn huma il-Browns, grazzi lil Business Labs, l-Apex Media, nirringrazzja l-Garmin, il-Kutriko, kif ukoll il-Calypso u l-Ecabs. Nittama li kull min qiegħed jisma' din il-poddata għandu l-app ta' l-Ecabs imniżla fuq il-mobile tiegħu. Nfakkarkom Ecabs Circles biex tkunu tistgħu u kol tiħdu skontiet. Iktar ma tirkeb, iktar tifranka. Patreon.com/John Mallija. Jekk tixtiequ illi tkunu parteċipi f'din il-komunità tejnu biex dan il-podcast ikompli jisir, dawn it-taħdidiet li aħna nħossu huma fundamentali u importanti inkomplu nistgħu inwasluhomkom, issieħbu magħna, tkunu hawnhekk ukoll fl-istudio magħna llum hawn ġabra ġmiela ta' Patreons bla dubju, anka grazzi għad donuts li ġab miegħu Adrian Camilleri minn hawn kinsellmek. Il-parti se jissokta, mela għart laqna naħlora, patreon.com/John Mallija, għart laqna jien u Ryan Fava. Mela, skużani li qiegħed ħarira tard, biex noħorġu minn taslima nasbek kien iktar faċli taħrab minn Alcatraz, imma hawnhekk qegħdin. Kif inti? Insellimlek John, tajjeb. Insellem lilek ukoll. Qabel ma nibdew speċa taħdida, speċa nagħti ftit ta' kuntest ta' isu l-angolatura li nixtiequ nieħdu tul din il-konverzazzjoni. Isu bħalissa il-pajjiż għaddej minn dan iż-żmien fej ħafna mis-sistemi li huma fis-sesien tas-soċjetà tagħna jkunx l-isptar l-infrastruttura u anke l-enerġija ishom qed ikollhom ħafna stress fuq u dal-istress ovvjament qed naraw li qed jikkawża biex ta' xinaqat nawwir lem, ħafna frustrazzjoni. Sewa, inti insertajt l-Executive Chair tal-sistema tal-enerġija tagħna. Tal-Ena Malta. Tal-Ena Malta, li hija l-operator. Ekku, li hija DSO, Distribution Supply Operator. Famus. Sewa. U għal daqstant, għanna x-mistoqsijiet għalik. U grazzi tal-li sibt il-ħin biex tiġi għawek twieġeb biex ta' il-mistoqsijiet tijaj, tal-Patreons tagħna. Ħanibdew minn għawek biex għaw isu dan il-sentiment fil-pajis, illi il-pajis jiżviluppat malajr ħafna u kienem nuqqas ta' pjan holistiku f'ħafna setturi. Fl-enerġija, jiena nħoss li jekk ukoll. Bes ovvjament inti nassumi illi tirribattini u għandek xi ideat diversi minn tiegħi. Però nikkwota hawnhekk l-NAO li qalet meta skrutinizzat biex għalfejn kienet ikollna dak is-servizz xejn tajjeb fl-2023 qalet it is apparent that deficiencies in Ena Malta's planning negatively impacted its operational performance. Il-kumment tiegħek.
L-għonnet insallimlek u grazzi tal-istadina. Iva, dana b'referenza għal dak li sar li ntqal mill-NAO li jina ħattu fil-kuntest ukoll mill-aspett ta' NAO. L-NAO il-perjodu tal-aħħar 10 snin, ġifieri sal-2023. Naturalment ir-rapport li għamel l-NAO kien fuq l-impatt li kien hemm is-sena li għaddiet. U wkoll ħareġ b'xi konklużjonijiet ukoll l-NAO illi isma' kien hemm numru ta' investiment illi dan ma sarx. Però meta wieħed janalizza s-sitwazzjoni, l-ewwel nett irrid nispjega wkoll anke min qed isegwina illi l-istudju li foka fuq l-NAO kien fuq dak li ngħidulu il-high voltage u l-medium voltage. Jiena l-ewwel irrid nitlaq kif inhi s-sistema ta' distribuzzjoni biex wieħed jista' jifhem x'inhu medium voltage u x'inhu high voltage u x'inhu low voltage. Tajjeb. Għax inkella niżgwidaw. Tajjeb, tina spiega. Inti mill-power station ta' Dellimara aħna nirċievu, aħna għandna mix. U tajjeb li għandna dan il-mix. Il-mix x'inhu? Il-mix huwa li inti għandek conventional plants, tajjeb fejn inti għandek combustion plants li aħna għandna ġewwa Dellimara, għandna Dellimara 3 u Dellimara 4, għandna l-interconnector li jidħol ġewwa l-matab u nużaw ukoll il-panelli solari. Tajjeb. Issa, il-mix hija li 70% ta' dan isir local generation. 20% inġibuh mill-interconnector u 10% inġibuh mill-panelli solari. Mela dan inti fil-grid, tajjeb meta tiġġenera, sewwa, inti qed jitilqu għandek dik il-qalb li hija l-power station, ħalli nżommu terminu b'mod sempliċi, u mbagħad inti qed titrasmetti bħal m'għandek il-qalb tippompja d-demm biex imorru fil-vini fejn għandek fil. Mela allura il-cables li għandna aħna minn Dellimara Power Station qed imorru għal 27 ċentru ta' distribuzzjoni li għandna mxerdin ma' Malta u Għawdex. Mela dak jitlaq voltaġġ ċoli, tajjeb, minn ġewwa Dellimara. U din hija il-high voltage network. Dak huwa l-high voltage network imur ġo dawn iċ-ċentru ta' distribuzzjoni. Xogħlu dan id-DC huwa li jwaqqa l-voltaġġ. Iwaqqa l-voltaġġ għal medium voltage għal dak li huwa 11 kV, l-11 kilovolt u dak li huwa 33 kilovolt. Dawn is-27 ċentru ta' distribuzzjoni mbagħad jissupplixxu għal madwar 1500 substation li għandna Malta u Għawdex. X'inhu huma dawn is-substations? Dawn is-substations huma dawk il-kmamar li huma qisu 25 metru kwadru żgħar tajjeb li nsibu fl-ibliet u fl-irħula. Ix-xogħol ta' dak is-substation mbagħad li jagħmel jerġa' jwaqqa l-voltaġġ mill-11 kilovolt, 33 kilovolt għal dak li huwa single phase u three phase, it-230 volt u l-400 volt. It-230 volt huwa single phase li aħna nużaw fid-djar tagħna u l-400 volt huwa dak it-three phase li iktar li jintuża l-kummerċjal imma nkallum fid-djar qed jidħol it-three phase ukoll, ġifieri anke 400 volts. Mela, u issa l-NAO meta jisa qed li kien hemm deficiencies in planning, kienet qed titkellem dwar id-deficiencies in planning fil-high voltage system. Eżatt, fil-medium voltage fejn kellna ħsarat l-iktar li kellna ħsarat is-sena l-oħra. Ġifieri l-areas fejn inti qed tqabbad is-substations minn waħda l-oħra fej kellna l-problemi. U inti taqbel hawnhekk mal-NAO illi l-NA Malta m'għamlitx biżejjed f'dak il-qasam? Ara, jekk wieħed jara r-rapport tal-NAO, ġifieri il-grid tittarah holistiku. Sintendi. Ġifieri ma tistax tieħu il-high voltage għalih u l-low voltage għalih. Però inserta li jagħti il-każ ukoll illi fit-tables li jidhru fir-rapport tal-NAO hemm ukoll li sar ħafna investiment fil-low voltage inserta. Mhux jew waħda jew oħra ma nistgħu inħejju s-sistema miż-żewġ tibnadi? Ara, meta inti tkun qed tagħmel planning, il-żmien li kienet għaddejja anke l-NA Malta, ġifieri meta inti tkun qed tippjana, insa żmien li tlaqna aħna fih f'Ottubru, Novembru, x'kien il-pjan. L-NA Malta kien ikollha il-problemi tagħha, ġifieri biex inti ssib ċertu kontratturi u tagħmel ċertu xogħlijiet. Iktar faċli lin nies il-kontratturi kien ikunu qed jagħmlu scarifying ta' triq u jagħtu tarmak, milli dawn taqabbadhom jagħmlu trench work u jiġbdu cable. Għax ovvjament ix-xogħol biex inti tagħmel trench u tiġbed cable huwa iktar xogħol antipatku ħanejdlu hekk biex impoġġeh fil-kuntest u fih inqas introjtu wkoll għal dak il-kontrattur milli għad it-tarma. Għax iktar id-dum tilab versus kemm ħata ġifieri inti tajtu li aħjar nagħmel nagħti it-tarma kien. Però dak li tlaqna mbagħad f'Ottubru qed nisma' aħna ma jistax ikun illi dak li sar fit-2018 u fin-19 għaddew ma' 18 km ta' cables tal-high voltage li rawa dak iż-żmien rawa li kien sostanzjalment tajjeb.
Mela, inti jekk qed nifmek sew, inti qed tgħid l-isma' kien hemm parti mill-pjan illi kien tajjeb għax kellna bżonn nagħmlu xogħol fuq il-low voltage network. Però kien hemm parti mill-bqija tal-pjan illi ma sarx biżejjed. Jew ma sarx biżejjed, jew ma kienx hemm eżekuzzjoni, biex qed naqblu fuq kien hemm xi punt fej mattu ismani. Il-pajjiż qed jiżviluppa brata maġla ħafna. Aħna mhux qed jirnexxielna inlaħqu ma' din il-high voltage network. Aħjar inkellmu l-entitajiet l-oħrajn minnu responsabbli għaż-żieda tal-popolazzjoni, minnu responsabbli għat-turizmu u tal-għonos magaj. Għawek mhux se nlaħqu jekk inti se tirrallent minn se tafasna għal-break. ħajkolna il-kaos li eventualment kellna. Daw il-konverzazzjonijiet seħħew? Ara, wieħed tajjeb li għajtu koll, illi l-ewa l-Energy for Water Agency, tajjeb, fl-2021, ikkommissjona studju ma l-IDF. L-IDF hija kompanija li ħadet dan l-istudju għal Malta fejn hi tara il-population growth, l-economic growth. Daw l-Electricité de France, daw il-Franċiżi. U koll inħareġ Electricity Supply Plan, tajjeb. Daw fil-year 2021 għamlu proġettazzjoni mit-2021 sa 2035. U raw kif il-pjan tal-enerġija għandu jizdiet minn sena l-sena. U hemmhekk kien ħareġ dan l-istudju illi il-growth tal-enerġija fil-load għandha titla indikazzjoni ta' 3.5% per annu. Tajjeb, fil-fatt dak li rajna s-sena l-oħra, is-sena l-oħra missejna ma' 670 megawatts. Tajjeb, il-load li rajna s-sena l-oħra kienet load li konnet narawa iktar tard, fi 2028, 2029. Sawa, ġifiri, is-sitwazzjoni tal-heat wave li rajna s-sena l-oħra, ovvjament ġabet illi il-load oliet u ovvjament kena sitwazzjoni illi impattat ukoll il-pajjiżna. Għandi diversi mistoqsijiet mela. L-IDF, meta għamlet dan il-rapport, ovvjament 2021 qegħdin ngħidu snin tal-COVID. L-ewa kienet l-ewa kommissjonatom għal dak iż-żmien naħseb 2020 kien beda l-istudju mbagħad mit-2021. Fis-somom tagħhom l-IDF kellhom illi la darba ħaniftħu l-bibien mill-COVID ħajkolna dal-importazzjoni kollha tal-ħaddiema, ħajkolna rekord ta' 3 miljun turist, ħajkolna 8,000 unit li ħajkomplu jinbnew. Kienu parti minn dan ir-rapport jew ifimni ġwan, aħna bħala Malta aħna rajna x'kien il-rapport, ġifir meta rajna li aħna naraw 3.5% increase. L-ena Malta li jidet tipprepara għal dak l-increase, pero rajt li ġifiri dak li ġara s-sena l-oħra. Wieħed ma jistax jgħid li kien previst. Ġifiri il-situazzjoni tal-heat wave ukoll kienet impatt. Pero il-heat wave u anka situazzjoni tal-popolazzjoni ta' ġifiri inti meta għandek il-load li qed tiżdied ukoll minħabba s-sitwazzjoni ta' kif konna. Kellek sitwazzjoni ta' nies li qed jiġu. L-ekonomija tal-pajjiż ukoll kienet qed tikber. Ġifiri naħseb jiena l Malta dak iż-żmien kienet qed tagħmel wieħed jista' jgħid il-każ forsi m'għamlix biżejjed veru. Imma ħadd ma jista' jgħid li xogħol ma kienx qiegħed isir. Il-xogħol kien qiegħed isir. Lejn Malta xtaqet tagħmel iktar imma kien hemm kif qed tgħidli inti nuqqas ta' riżorsi, nuqqas ta' kuntratturi li biex jiġbdu l-kejbil. Però fl-istess ħin lejn Malta il-kollegi tagħha qed tgħidilha isma' aħna ma nifilħux ta' l-iktar popolazzjoni, aħna ma nifilħux ta' l-iktar turizmu, dan it-tip ta' feedback. Kienet qed ittieħ bħala parti mill-pjan holistiku tal-pajjiż. Ara l Malta dejjem tbassar tajjeb u dejjem timprovja n-network. Ġifieri n-network huwa xi ħaġa ħajja. In-network anke dak li qed isir illum ma jfissirx li dan ħajkun qiegħed iservina għal snin, ġifieri wieħed irid jibqa' upgrade bħal meta inti għandek id-dar tiegħek u fid-dar tiegħek tagħmel estensjoni tad-dar. Ġifieri inti tejjeb dak li għandek fid-dar. U l-istess il-network illum il-ġurnata inti fejn inti kellek toroq illi daw kienu terraced houses. Mela allura kellhom meter wieħed. Min terraced house dan ovvjament kellek l-iżvilupp fejn inti għandek numru ta' appartamenti.
Inti minn familja waħda ġew numru ta' familji jgħixu u ovvjament dak wassal ukoll. Kemm tifrustrak għad is-sitwazzjoni? Għax isa kulħadd jagħmel li jrid, imbagħad niġu għandek ngħidlek isma' arranġa waħda u paċenzja, isma' aħna ndaħlu 3 miljun turist, importanti tissortjalna biex tifrustrak l-affari. Ifirni bħala Malti u bħala ċittadin. Le, bħala il-persuna nkarigat li tuħu ħsieb id-distribuzzjoni u forsi xi darba torqod bil-lej. Li għara, jina li niprofa nħares lejn it-tazza nofsa mimlija u mux nofsa vojta. Ġifiri mbagħad wara dak li tellaqna f'Ottubru fejn kellna dak l-impatt. Edna isma' Lena Malta ħadet l-istent tagħha, tkellmet ma l-entitajiet, inaqqadna ma l-entitajiet, ġifiri, u għawek naħseb għanna natu l-mertu wkoll. Ta' eżempju kif għanna naħdmu bħala entitajiet ġodda l-pajis. Ġifiri, ma jistax ikun aħna Lena Malta tmur ar-rasa. Lena Malta eżatt, din. L-IM tmur ar-rasa. Dan il-nuqqas ta' pjan holistiku naħseb huwa li ġab ħafna għawċ u ħafna frustrazzjoniet. Meta tajt li Lena Malta fl-aħħar ħadet stand, tista' tina naqra spiega naqra iktar dil-stand x'inhi. Ħadna stand għaliex inti inutli ikollok it-tfassila fil-control room, fil-planning u l-affarijiet jieħdu iktar fit-tul jew ikollok il-problemi biex inti teżegwihom u tagħmilhom fosthom bħalma semmejt kienet sitwazzjoni fejn Lena Malta ma sabitx kontratturi available biex tagħmel ċertu xogħlijiet. U hemmhekk fejn qed nasma' jekk l-entitajiet mhux ħajjejnu lil Lena Malta, insew li nagħmlu l-proġett. U ħammorru minn sena għal sena għar minn dak li faċċjajna s-sena li għaddiet. U hemmhekk fejn tlaqna bi pjan holistiku, ġifieri illum inħares lura qegħdin bdejna kważi nofsaw issu. Ġifieri dak li ġarrabna s-sena l-oħra, poġġejna it-tekiljajna l-areas fejn kellna l-problemi fihom is-sena l-oħra. Kenna pjan ta' 70 km, poġġejna medda ta' 82 km. It-tekiljajna l-areas fejn kellna l-problemi, illum ngħid illi fejn ħdimna, fejn sar ix-xogħol, tagħna r-riżultati tajjeb. Biddilna l-infrastruttura ġon ukoll. Ġifieri ma ħallejniex l-infrastruttura li kellna, l-infrastruttura konvenzjonali, fejn kellna ring circuit tajjeb, fejn inti għandek cable joħroġ minn substation, jiffidja substation u jibqa' jdur dak il-cable biex impoġġi l-parametri sempliċi ta' għax dak li kellna tlifna cable minnaħa. Iddawwar il-kurrent minnaħa l-oħra biex tiffidja dak il-numru ta' substations, jitlaqlek dak il-cable u spiċċajna stranded b'numru ta' substations mingħajr supply. Għal-min forsi ma jistax vizualizza dak li għattajt, insertajt il-bira naħseb ħareġ video fuq Times of Malta, l-bira ħareġ dak il-video ma' Mario. Fej hemm spiega, fej wet isom daw id-dizinji, fej inti tibda tagħmel naqra spiega ta' dak li għadek kif spiegajt issa għal-min mhux tekniku bħali, jista' jsib dak il-video forsi Julian jista' jitfaw fil-ħol. Għajek jogħġbok. U fuq l-screen bħalissa tellaw ix-xogħol kollu li sar fl-ewwel fażi fil-high voltage minnaħa ta' Min-naħra, intat min-naħra. Tajjeb ħafna. Ibqa' sejjerek, murħu kafe. Mela, inti qed tispjega spiex ta' x'għamiltu intom x'qed tagħmlu intom min-naħa tagħkom, però il-bqija tal-pajjiż x'inhu jagħmel biex jappoġġakom? Mela, biex nagħtu idea, pereżempju, it-turizmu s-sena l-oħra kellna rekord ta' 3 miljuni, dis-sena probabbli ħajkollna rekord ikbar ta' 3.2 miljuni. Malta tifla jibqa' jkollha rekord wara rekord ta' turizmu minn lat tagħkom tal-Lena Malta. Jiena diment lill-load il-ġenerazzjoni li għandna fil-power station aħna. Ikonna biżejjed għad-domanda li jkollna. Jiena dik ma tinkwetanix. Imma intom għamiltu homework ta' isma' aħna biex nkunu nistgħu nifilħu għal din l-load li qed issemmien, mela jiena jista' jkolli daqstant nies fuq din il-biċċa blata f'nofs il-Mediterran at any given moment. Jekk naċċedi dak il-numru, mela f'dak il-punt jiena ma nistax niggarantilek li inti ħajkollok servizz tajjeb. Dak il-numru, dak il-homework intom għamiltuh? Aħna minn żmien għal żmien, anzi bħalissa dejjin b'xogħlijiet illi naraw l-infrastruttura tagħna. Ġifieri, jekk aħna ħanispjega, is-sena l-oħra kellna peak ta' 670 megawatts. Sewa. U mill-ġenerazzjoni aħna fix-xitwa nipproduċu 945 megawatts u fis-sajf ittina ftit inqas, ittina xi 860 megawatts minħabba it-temperaturi li jkollok allura jkollok daqsxejn iktar inefficiencies.
Mela l-ura meta rajna dak il-load li tela 670 megawatts edna isma' għandna l-pjan imbassar għat-tieni interconnector illi ġej fl-aħħar tas-sena ta' 2026 bidu ta' sena 2027. Sewa. Pero jekk alla ħersqat jinqala xi ħaġa f'dan il-perjodu, b'dan il-load li aħna rajna, titlef wieħed mill-impjanti. Tajjeb, rajna għamilna studju illi għedna isma' ma nistgħux nirriskjaw illi ma nagħmlux impjant temporanju. Fuq l-impjant temporanju ħan nitkellmu. Ma uġibtlix id-domanda, però ma nafx hekkux apposta jew għax biex ħadd din id-digressjoni. Jien saqsejtek, intom għamiltu homework biex tajdu isma' hemm ammont ta' nies li dan it-territorju din distribution network tal-Malta tiflaħ iktar minn hekk iġibulix 3.6 million turisti għax ħajkonna problemi. Tkomplux iddaħlu bir-rata ta' 7% nies minn barra minn Malta biex jaħdmu għax ħajkonna problemi. Dan l-impact assessment intom għamiltuh, intom qed titkellmu mal-entitajiet l-oħrajn biex jifmu eżattament li jridu jimxu 8 feet il-kol flimkien? Il-pjan li basret anka l-Malta basret pjan fuq dak li huwa medium term u dak li huwa long term. Ġifieri, jekk inti għandek dan il-growth li ħajkompli jikber, tajjeb. Il-growth tal-popolazzjoni qed ngħidu. Il-growth tal-popolazzjoni, il-growth fil-load, ovvjament il-popolazzjoni ħaġib il-load. Load mhux hekk. Is-sitwazzjoni tal-klima, tajjeb da kollu huma fatturi li variables li tridu tikkonsidraw intom. Li tikkonsidrawhom. Ġifieri inti ma tistax telimina l-ebda waħda minnhom, però meta wieħed jara dan sewwa u rajna aħna x'għandna fil-ġenerazzjoni tagħna, edna sma' x'inti mhux li jkollok il-ġenerazzjoni biżejjed, inti biex twassal il-provista tad-dawl, għandek bżonn DCs, għandek bżonn substations, għandek bżonn iktar cables. Ġifier dak huwa, pereżempju, tellaqna l-pjan illi jiddispjaċini ngħid illi naxxar DC, pereżempju, inna nitkellmu fuq 4 snin. Illum il-ġurnata biddinna wkoll għamilna DNO, ġifieri fejn tellaqna għandna xar DC, għandna CGW DC, illi CGW DC ġi approvat bid-DNO, tellaqna tenders u dan sas-sena 2026 dawn iż-żewġ DCs iridu jkunu lesti. Ġulien qed jgħidli biex nispjega lin-nies li DC tfisser Distribution Center. Distribution Center. Distribuzzjoni Sewwa. illi minn Dellimara inti tkun qed tiffidja wieħed minn dawn is-27 DCs biex terġa' twaqqa l-voltaġġ biex titma' numru ta' substations oħra. Mela, ħanerġa' nsaqsik tal-aħħar. Hemm numru ta' nies illi jew hemm rata ta' tkabbir tal-popolazzjoni li intom komdi biha? Le, Ġun, ma taħdimx hekk għax li Malta timxi fuq il-load. Ġifieri jekk inti il-load hija direttament marbuta ma' kemm għandek nies fit-territorju. Ekku, ħanispjega wkoll. Ħanispjega għax irrid ngħid fejn irridu niġu wkoll mill-aspett ta' planning aħna. L-areas li ġew adressjati, ġifieri daka passat issa. Issa tinħarsu l-areas l-oħra illi rridu inkomplu nirranġaw, inkomplu ntejbu l-infrastruttura. Ġifieri l-areas fejn intlaqtu bħal Gżira, San Ġiljan. Ġifieri jekk nitkellmu fuq San Ġiljan hija waħda mill-areas densely populated. Tajjeb, għandek Taslima, tajjeb, għandek l-area ta' Buġibba, Awra, San Pawl il-Baħar. Għandek l-areas tan-naħa ta' isfel, ġifieri u oħrajn. Ġifieri hemmhekk bil-fors irridu niskattaw dan il-pjan li ħanitilqu sa bit-tieni fażi, fejn diġà tlaqna b'tieni fażi aħna mill-Marsa DC fejn qed nippruvaw nitimgħu wkoll issa lis-Siġġiewi u liż-Żebbuġ, ġifieri tellaqnieh dak il-pjan għaddejjin bil-11 kV cables biex nitilmgħu numru ta' substations u dan ix-xogħol bħalma minna ġifieri l-ewwel fażi irridu nagħmlu t-tieni fażi. Imma ma dawn li għamilna ma dawn il-cables, wieħed irid jgħid illi inti tittejjeb ukoll dak li huwa low voltage. Ġifieri inti li għad fid-dar u ġieli forsi ġieli smajtu għadin, illi inti għandek l-over and under voltage u inti toqgħod fl-aħħar ta' triq u tispiċċa illi joqgħod jitripjalek dal-under voltage għax il-voltaġġ ma jkunx qed jitwassallek biżejjed. Dan bħal meta għandek biex nagħti kuntest. Id-dawl jaħdem kif jaħdem l-ilma ġol pajpijiet. Mela għandek flow ta' pipe inti ta' ċertu diametru, jekk inti għad fl-aħħar ta' triq u kulħadd qed jieħu minn dak il-pipeline, inti ħad tispiċċa tieħu ftit ilma, droplets. Imma jekk dak il-pipe jiġi ssajżjat ta' ċertu diametru biex jgħaddi ċertu flow minnu, inti li toqgħod fl-aħħar ta' triq ħajkollok konsum tajjeb
fl-ilma. L-istess id-dawl. Ġifieri dak li qegħdin nagħmlu issa, apparti is-substations li qed inżidu, ġifieri din is-sena fejn kellna pjan ta' sena ta' qabel ta' 40 substation fis-sena, din is-sena ħankun qed ninstallaw 68 substation. Meta titkellem fuq 68 substation għandek investiment considerevoli. Min ġo dawn is-substations u mbagħad noħorġu dak li ngħidulhom low voltage feeders. Mela inti mis-substation inti toħroġ b'kejbil taħt l-art li tiffidja l-aerial lines, ġifieri għandek l-overhead lines fejn inti li toqgħod id-dar jiġi tal-Enemalta iqabbadlek il-meter minn mal-overhead lines biex inti għandek dak il-meter. Hemmhekk qed nirrinforzaw dak biex il-voltaġġ ta' single phase u ta' three phase ikun sostenibbli. Ikun tajjeb. Sewa, mela. U evidenti li qed tagħmlu ħafna xogħol. Minn dawk din is-sena kunu għamilna diġà wasanna minna 113 il-low voltage feeder fejn għandna 98 minnhom diġà li huma energized. Sewa, mela, huwa evidenti qed tagħmlu ħafna xogħol, dak ix-xogħol huwa ovvjament ħafna investiment. Jiena qed nipprova nifhem jew niżgura illi dan l-investiment ta' xogħol kollu li qed tagħmlu intom issa ma jsarrafx fi 3 snin oħra, isma' daħalna wisnis fil-pajjiż u għalxejn tagħmel nieħda xogħol kollu, erġa' latrinek, erġa' ftaħ is-substations, erġa' applika biex kollok disease. Allura jien qed nipprova nifhem bir-rata tax-xogħol tiegħek il-pajjiż kemm jiflaħ jappoġġa jew jieħu ħsieb nies. Xi ħaġa speċa punt ta' data interessanti forsi li nistgħu nitkellmu dwaru. Mir-riċerka li għamilna jidher li bħalissa pereżempju fil-Planning Authority hemm 483 applikazzjoni ta' lukanda, 483 applikazzjoni ta' lukandi. Daw li kieku jiġu approvati kollha l-carrying capacity tal-pajjiż jitla' l fuq minn xi 5 miljun turist. F'dan il-punt, il-Planning Authority ġew fuqkom u qalulkom isma' gaj, għandna daw l-applications, aħna distribution networks tiflaħ għalihom daw. Ara, kull applikazzjoni tidħol fil-planning, illum il-ġurnata għandna proċess. Ġifieri il-planning tuża lill-Enemalta bħala konsulent biex jitagħmel l-evalwazzjoni. Ġifieri meta jkun hemm proġett ta' dan it-tip, tajjeb, meta nitkellmu fuq Lukanda tinvesti ġo substation tagħha personali. Ġifieri dik bil-forsi li tkollha substation għaliex inti għandek ir-regolamenti li għandna aħna fil-liġi li hija l-ISR, Electricity Supply Regulations, tajjeb, illi rridu nimxu magħhom. Allura meta jaqbżu ċertu load, inti li tkollok bil-force substation fil-da. Issa, intom tkunu fuq il-board? Le, m'għandniex bordijiet. Aħna l-unika ħaġa li għandna hija l-planning tikkonsulta mal-Enemalta, tajt isma' jien għandi dan il-proġett. Aħna li għandna mbagħad fis-sistema tagħna, aħna nużaw il-sistema tal-grid network, naraw fejn ġej dak l-iżvilupp, ħalli ma nsemmix Lukanda bil-forsi li tikollha substation. Ħansemmi blokk appartamenti. Tajjeb. Dik il-blokk appartamenti tittara fiż-żona jekk hux ħajkollha kurrent tajjeb. U l-Enemalta li tagħmel fl-istudju fejn aħna għandna bordi konċentrat illi tekniċi illi jagħmlu l-evalwazzjoni jgħidu ara hawnhekk din il-blokka bil-forsi li tkollna substation għax jekk mhux ħassir ikonna issue ta' low voltage. Jekk mhux ħassir ħajkonna tifi. Jekk mhux ħassir ħajkonna reperkussjonijiet oħra. Dawn l-aħħar snin kienu qed isiru dawn l-affarijiet. Qed nistaqsi għax ovvjament peress li kellna is-sajf li kellna ta' 2023 x'imkien xi ħaġa ma żmirx. Iva, kienu qed isiru, però bħalissa li għamilna enforzajna aktar illi by default il-planning ma tkunx tista' tmexxi jekk ma jkollix no objection tal-Enemalta. Minn meta daħlet fis-seħħ di? Minn l-aħħar sena li għaddiet enforzajni aktar, ġifieri aħna tnajdu isma' planning ikkonsultaw magħna ħalli aħna naħdmu jitfit magħkom biex aħna kemm jista' jkun naraw li l-infrastruttura tagħna tkun qed Qabel ma teħded dik id-deċiżjoni, il-planning kienet timxi mingħajr ma tkellem lilkom? Dejjem kienu kun hemm konsultazzjoni ta' ma jista' jagħti il-każ ukoll illi forsi b'nuqqas il-konsultazzjoni jista' jagħti il-każ illi l-Enemalta seta' ma wiġbitx għal dak li tkun bagħtet il-planning u tkun ħaditha mill-ewwel by no objection. Allura issa daħħalni aktar fis-seħħ li jekk ma jkunx hemm no objection uffiċjali written mill-Enemalta, il-planning ma teżegwix. Dive into a simple health check, body mass index and more for just $19.99. Browns.
b'mod holistiku fuq daw il-480 lukanda per eżempju, tkunu tkellimtu tkunu għamiltu pjan fit-tul fejn tajdu isma' dal-pajjiż jiflaħ 200 lukanda jiflaħhom f'dawn iż-żoni ta' hekk, dak il-pjan ikun sar. Użgur, ħansemmilek John, per eżempju Paċeville. Paċeville, b'dak li tela għandna il-Paċeville DC aħna, illum qed naraw illi rridu nagħmlu distribution center ieħor. Sewa. Għaliex il-kapaċità ta' dak id-DC wasal biex jimtela. Allura, meta inti timla DC, m'għandekx fejn tagħti iktar, bil-fors tittara illi tibni ċentru ta' distribuzzjoni ieħor biex tkompli s-saħħaħ dik l-erja. Kemm tiflaħ lukandi jew kemm tiflaħ lukandi dan it-territorju? Jiddependi għax inti minn DC għandek numru ta' substations li tkun qed tissupplixxi, però għandek ifhimni illum id-DC ta' Paċeville fejn inti għandek numru ta' torrijiet li anka telgħu, inti għandek numru ta' konsum li jkunu qegħdin jieħdu. Li huwa qawwi ħafna. Eżattament. Allura llum il-ġurnata aħna diġà qed naraw pereżempju bl-upgrade ta' St. Andrews DC li ħankunu qegħdin upgrade jaw din is-sena stess. Għandna l-Paċeville DC li dana jaħsra wasal biex ikun mimli. Allura rridu naraw alternattivi oħra ta' kif ħanamlu DCs oħra biex nkunu nistgħu nkabru nsaħħu n-netwerk. Għalhekk dejjem ngħid, il-netwerk huwa ħaj. Ġifieri il-netwerk b'dak li qed nagħmlu llum aħna rridu naraw li jibqa' jevolvi matul iż-żmien. Sewa, xaġa li għadda ma tkellim indix dwarha b'biżejjed dettall naħseb jiena huwa l-ġenerazzjoni. Mela, ħafna drabi jingħad jew narrativa prevalenti ngħidu hekk hija li l-ġenerazzjoni f'dal-pajjiż m'għandix problema bih. Sewwa. Ġenerazzjoni sal-lum tajjeb, ġifieri anke skont l-istudju li sar tal-IDF għandna biżejjed ġenerazzjoni biex nagħtu lil Malta. Sewa. Però issa għadna kif ġibna din jew naslu biex ikollna topera din dal-impjant temporanju ta' diesel ta' 60 megawatts. Għalfej kellna bżonnu jekk m'għandix problema ta' ġenerazzjoni. Sewa, u mistoqsija tajba ħafna John. Kif kont qed nispjega s-sena l-oħra tlajna ċertu pik. Tajjeb, fil-pik li tlajna 670 megawatts, għal-kem li kenna biżejjed ġenerazzjoni, pero aħna niddependu fuq diversità ta' supply. Tajjeb, ġifieri fejn għandek local generation, għandek l-interconnector u għandek il-panelli. Fil-għaxija mhux ħajkollok il-panelli. Panelli, sewa. Għandna dik is-somma ħalli nkunu kollu nistgħu norjentaw naqra ruħna fil-matematika tagħha. Mela aħna nistgħu fis-sajf niġġeneraw massimu ta' 860. Għandek madwar 860. 860. Issa minn dawk 860, 160 minnhom jidher li huma renewables. Huma renewables. Ġifieri bil-lejl nistgħu niġġeneraw 700. Għandek 700. U ma renewables kollha li jinqataw mill-equation bil-lejl. Bil-lejl jinqataw kollha. Għax inti m'għandek xemx bil-lejl tajjeb. Sewa. Issa, jekk inti għandek mill-inti ġejt fuq load ta' 700 megawatts. Li jaqrib ħafna 670. Eżatt. ħafna jaqrib 670. Issa immaġina Alla ħares qatt titlef wieħed mill-impjanti mis-sorsi mela tlift jew wieħed mill-local generation. Jew tlift l-interconnector, jew tlift irregasification plant. U titlef numru konsiderevoli. Mela inti tkun tlift medda ta' 200 megawatts għall-argument, tajjeb. Inti bil-lejl it-tendenza hija il-peak dak jkun tela l-ħabta ta' sija ta' nofsinhar. Mela matul il-ġurnata xi jkun tela l-ħabta ta' sija nofsinhar? Il-670? Il-670 jkun tela l-ħabta ta' sija ta' nofsinhar, tajjeb. Però mbagħad inti jkollok peak ieħor li jkun bil-lejl. Imma bil-lejl ma tilħaqx il-peak ta' 670, tkun għal-medja 530, 500 megawatts, tajjeb. Imma jekk titlef wieħed mill-impjanti, sewwa, inti tlif 200 megawatts. Meta kellna l-heat wave kemm kienet l-ogħla peak li kellna bil-lejl? Le, bil-lejl ma kienx 670, bil-lejl kienet mal-medja ta' 550 megawatts. Sewwa. Okay. Jekk inti titlef wieħed mill-tlift interconnector bħalma kellna qed ninsemmi interconnector. Waqajt iktar l-isfel mill-550. Mela tlift 200 megawatts oħra. Mela ġejt 500 megawatts. Sewwa. Allura inti b'dak l-impjant li għamilna b'mod temporanju għaliex 60 u mhux 40 u mhux 70 u mhux 80, morna l 60, għassibna r-regla
tru l-evalwazzjoni li għamilna by the hour tajjeb, illi rajna li 60 megawatts huwa ġust u suffiċenti biex ikun jista' jaqdina sakemm jiġi t-tieni interconnector. Ġifieri bħalissa minnajr dawn is-60 megawatts aħna pjuttost vulnerabbli. Li nista' ngħid l-impjant wasal. L-impjant hija hawnhekk bħalissa tiġi installat u għaddejjin biex xogħlijiet biex nikkommissjonawh. Ġifieri iktar kemm isir malaj da ġon, iktar aħjar ħalli nserħu rasna illi jekk għall arsqat nerġa' ngħid jalla ma jintużax qas minuta ikonna dan l-impjant li jkun qed jgħin. Tela l-wire ma saqajja sibtu xi cockroach. Mela. Qiegħed fittex post ċentrali biex taħdem xemm aktar ċentrali mill-Business Labs. Biex tirriserva kamra jew uffiċċju minn fuq il-website sempliċissimu. Qabel ma nibda il-kafe, Ejja, ġan ħallek mill-kafe, nintart. Zid badan kollu li Vanessa mara kbira. Business Labs, xittit aktar. Il-lera inti kont ktibtilhom is-sena l-oħra speċa b'ċertu livell ta' urġenza, sewwa, illi mhux ħaġek insomma l-letra. The project is extremely urgent and is required to prevent the occurrence of inadequate supply of electricity in 2024. Il-vida għak tuża klim bħal extremely urgent. Sens ta' paniku fija, diġri, inti tħoss li aħna niġu speċa suscettibli għal problemi kbar ta' ġenerazzjoni jekk ma jkollniex dawn is-60 megawatts. Jiena fil-responsabilità tiegħi u anke tal-inna Malta tat-tim li minna nsellmilhom, aħna bl-ebda mod ma rridu li konna sitwazzjoni li tiġi ambigwa għal pajjiż. Ġifieri kien fir-responsabilità tiegħi ukoll li neħħajlajt jasma. Hawnhekk missejna numru ta' pik is-sena l-oħra. Dis-sena ma missejniex il-pik ta' 670, missejna l-kemm it-temperatura kienet iktar konsistenti din is-sena ġejna qrib 600 megawatts. Tajjeb, però xorta inti għandek load li għada konsistenti, ġifieri il-pattern li kellna s-sena l-oħra. Salma din is-sena l-oħra kellna minn 17 July sa 25 July kellek peak illi inti tela temperatura li tfsalt u mbagħad niżlet u stabilizzat. Din is-sena baqa' jkollna temperatura għolja, konsistenti, u għada għolja sal-lum. Ġifieri qegħdin fawissu u temperatura qiegħda żomm. Allura inti anke l-bini tagħna jassorbi dik is-sħana, filgħaxija tjarmi dik is-sħana, l-għada tjerġa' jassorbi dik is-sħana u l-load tkun qiegħda hemmhekk konsistenti tajjeb, però ma rajniex dak il-pik li rajna s-sena l-oħra, imma fuq li rajna s-sena l-oħra ma tistax tkun irresponsabbli u għalhekk jitlob illi inti tittiġbed l-attenzjoni jekk inti qed tara sitwazzjoni fejn jekk jinqala xi ħaġa ma jkollokx alternattiva u għalhekk kien dak l-impjant illi għandu jservina sakemm jiġi it-tieni interconnector. Ovvjament l-ottika minnaħa tagħna ċittadini tidher li hemm isu dan il-firefighting approach li ħanikru dan il-generator jew dan l-impjant ta' diesel mod temporanju ħajsuna l-37 miljon li huma ovvjament ħafna u ħafna flus mit-taxxi tagħna. Għandna l-generators jiġru mat-toroq biex niżguraw illi jkollna speċjal servizz li jkun kontinwu. Huma differenti minn xulxin. Però huma fil-fema tiegħi konsegwenza ta' nuqqas ta' pjanar fit-tul meta ġejna għall-iżvilupp demografiku tal-pajjiż, għal kemm nifilħu turisti, eċetera, eċetera, illi ġabitna f'sitwazzjoni fejn ikollna nagħmlu dawn l-affarijiet kollha b'urġenza. Grazzi tal-li tissegwu t-taħdida tiegħi flimkien ma' Ryan Fava li huwa ovvjament l-Executive Chair ta' l-Ene Malta. Qabel ma nkompli għaw numru ta' azzjendi li jiena nixtieq nirringrazzja tal-għajnuna illi tuna għajnuna kontinwa biex aħna nkunu nistgħu nkomplu informukom b'dawn il-konverzazzjonijiet. Dawn l-azzjendi huma il-Browns, partikolarment bis-servizz tal-Gut Health, nirringrazzja il-Business Labs, il-Lafex Media ħbib tagħna tal-Garmin, tal-E-Cabs, kif ukoll Calypso li jidir li l-aħħar servejuri li huma l-aktar stazzjon popolari fil-pajis. Grazzi wkoll il-Kutriko li fornuna blazes kemm hawnhekk kemm fid-dar tiegħi u għal daqstant jekk skoprejtu li dan is-sajf kien naqanfern u għandkom bżonn AC, żgur nirrakkomanda li trikorru għand il-Kutriko
inselli għalikom minn hawnhekk patreon.com/John Mallija jekk tixtiequ tkunu hawnhekk magħna fl-istudio jew tkunu magħna fl-avvenimenti u tkunu qed tappoġġjaw proġett dan il-proġett ta' ħsieb u kelma ħilsa. Insomma, ara tlaqna n-naħa l-oħra jien u Ryan Fava. Dak li ġara s-sena l-oħra, John, is-sena l-oħra ma kenniex numru ta' generators, ġifieri imma ħanaqbad l-ena Malta. Ġifieri l-ena Malta alla ħers bħala DSO ma jkollix sorsi alternattivi oħra anke meta tkun qed tagħmel il-maintenance. Dan ħansemmi wkoll din is-sena diġà għamilna ma' 36 transformer upgrade. Il-problema mhux li kollha backup, ġiri assolutament naqbel miegħek u mid-darba welf. Il-problema hija li dak il-backup ħajkun dan l-impjant li qed nikru għal ħafna flus irridu ntuħ lura. Dawn huma l-problemi illi ma għadniex mela isma' aħna fuq medda ta' snin ħajkolna dejjem din iż-żieda, kalkolu ġibnih tajjeb, ikkalkulajna kollox, ħabba global warming, ħabba demografija, eċetera, eċetera. Mela ejja nixtru naf impjant żgħir, ejja nixtru set batterija, eċetera, eċetera. Spiċċajna illi l-ewwel allokajna 12 miljun biex nikru dan l-impjant tad-diesel. Li f'daqqa waħda 12 miljun saru 37 miljun u isu dan il-panic buying qed iwassal biex aħna dejjem imberbqu aktar flus. Mela jekk tippermetti li kien nispjega. Mela mhux għalhekk qiegħda jew. Il-generators illi aħna għandna fiż-żoni li xtrat lena Malta u li kriet ukoll. Fis-sitwazzjoni li konna s-sena l-oħra, ridna illi jekk niġu din is-sena f'sitwazzjoni ferjas fejn ma nkunux għamilna rinforzar. Edna sma nippruvaw naraw kif nagħtu l-provista alternattiva. U l-provista alternattiva hija billi inti taqbad substation mhux dejjem jirnexxielek, mhux dejjem ikollok il-faċilità li tagħmilha x'hemm substations illi jinstabu ġo toroq dojo u inti ma tkunx tista' tdaħħal generator jew tiddaħħal tnejżar u tikkapiljon fl-imkien tajjeb biex at least sakemm nirranġaw il-ħsara u inti ħsara toħodlok mal-medja ta' 16-il siegħa. Minn meta tibdija, tfittex il-ħsara, tibda tħaffer, teskava u tibda xogħlijiet tajjeb. U mbagħad issir il-ġonta, tagħmel dak il-pressure testing, tikkommissjona, etc. Għandek spenta 16-il siegħa. Imma jiena at least f'dawk is-16-il siegħa il-klient inkun tajtu sors alternattiv biex jinqeda, mhux is-sors ideali, ma at least għandu sors alternattiv. Jekk niġi fuq il-generation, biex veru li jettajt, għaliex Malta m'għamlitx impjant tagħha. Però impjant ma tagħmlux hekk. Biex tagħmel impjant l-ewwel nett u tagħmlu bil-gas, tittara l-regasification plant li għandek jiflaħx. Ir-regasification plant li għandna jissupplixxi id-Dellimara 3 u jagħti id-Dellimara 4. Tajjeb, mela allura inti titkabbar ukoll ir-regasification plant biex hu jiflaħ għall-impjant ieħor biex inti tikkommissjona u toħroġ it-tenders. Dal-pajjiż ra kbira. Di li qed nieħu speċi naqra mill-konverzazzjoni tagħna. Dal-pajjiż ra kbir. Ra kbir kif? Fis-sens li u hija ndaħlu kemm l-ekonomija hija interminabbli, kemm nistgħu ndaħlu nies fil-pajjiż huwa interminabbli, l-industrija tista' tkompli tikber b'mod interminabbli, kemm indaħlu turisti huwa interminabbli. U mbagħad x'in naslu f'sali fit-toroq u mbagħad naraw. U nispiċċaw nillapazzaw din il- Ma naħsibx li huwa l-każ. Li kont ġej għalija għal dan l-impjant temporanju biex tagħmel inti impjant għall-lena Malta biex tagħmel gas turbine, għandek perjodu ta' 4 snin minn meta titlaq tender għal meta tiġi biex tikkommissjonah. Mela allura fuq dak li konna s-sena l-oħra, 4 snin kien ħajkun il-bot biex inti tagħmel impjant. Sintendi. Sewwa, allura peress li rajna wkoll hemm il-pjan ta' tieni interconnector, tajjeb, li ġej fis-seħħ kif tkellimna l-aħħar tal-2026. Dan l-impjant huwa backup biex jista' jgħinna f'każ li jinqala xi ħaġa. Nerġa' ngħid, jalla ma jintużax minuta, għax jekk jintuża dan l-impjant ifisser li għandna sitwazzjoni illi tlifna wieħed mis-sorsi. Jew żdiedet il-peak load b'mod drammatiku. Drammatiku. Li iktar nara l-ewwel waħda jiena li titlef wieħed mis-sorsi. X'ista' jwassal biex il-peak load tiżdied b'mod drammatiku tant li jkollna bżonn dan l-impjant ta' 60 megawatts. Ġon, jiena ngħid all-aħħar terġa' tippikja 14%, ġifieri bil-load li rajna naħseb issa ġejna normal kif qegħdin. Però storikament kien hemm iktar minn dan il-mument tas-sena l-oħra li pikja iktar minn 14%. Naħseb is-sena l-oħra kien sitwazzjoni ta' frik naħseb jien, kienet
kienet situazzjoni ta' heatwave. Bħala heatwave iva, imma b'kemm il-peak load zdiedet għandi daw il-numri għaw naqazar ma jider li tizdied biktar minn 10% il-peak load hija pjuttost normali. Mill-studju li sar dejjem rajna 3.5% increase. 3.5% increase huwa average, għandek raġun. U fil-fatt ġili tonqos ġili tiżdied. Però jekk forsi naf nikkwota hawnhekk bejn 2013 u 2014 żdiedet bil-11% per eżempju, bej 2009, kemm ma narax Madonna, bej 2018-2019 żdiedet b'8%, bej 2020-2021 żdiedet b'17%. Ġifieri li jkun hemm din il-qabża fil-peak load mhijiex ħaġa ġdida. Ekku, minti leverage tittaraħ fuq spend ta' numru ta' snin ukoll. Ġifieri. Ukoll imma daw il-freak jumps jiġru huma parti kważi huma sistemiċi. U għalhekk kien hemm il-pjan illi jiġi t-tieni interconnector. Ġifieri bit-tieni interconnector aħna jkollna 225 megawatt oħra. Sewwa. Ġifieri imma tgħid li issa jiġi t-tieni interconnector u daqshekk. Lena Malta flimkien mal-ewwa li l-ewwa tkun qed tara l-istudju ta' dak li tkellimna tajjeb, ġifieri x'inhi l-growth. U l-growth kif tkun qed tikber tal-popolazzjoni, l-ekonomija, eċetera, eċetera. Irridu naraw li flimkien mal-Lena Malta naraw illi din il-ġenerazzjoni case in point. Tħabbar ukoll il-public consultation fir-rigward tal-floating wind farm, tal-floating PVs. Tajjeb, ġifieri dak Lena Malta wkoll tara mhux kemm just ngħidu. Qed isib għażliet oħra biex alternattivi fuq renewable energy, ġifieri dan il-pjan li hu telaq mhux Lena Malta xogħolha huwa illi tara kif ħatilqa dik id-domanda. Ġifieri jekk jiġi floating solar panel, tittara Lena Malta kif dak il-floating solar panel ħadd iġġeneraħ u ħadd iddistribuxxih. Ġifieri mhux ħadd tkun Lena Malta ma tistax tgħid le. Ifhimni Lena Malta lekk hija DSO. Ġifieri xogħolha huwa li tara li twassal il-kurrent lill-klijent bl-aħjar mod possibbli, ġifieri li ma jkollokx fluctuations, li jkollok voltaġġ tajjeb, li jkollok servizz tajjeb. Però Lena Malta mhijiex infinita. Inti bħala inġinier ta' fiktar minn li kull sistema għandha il-limiti tagħha. F'xi punt Lena Malta titgħidilna isma' għandek ukoll fejn hu dak l-istop naħseb li hija l-mistoqsija li qed jistaqsu ħafna nies. Xbajt taħdem mid-dar jew ġo xi kaffetterija storbjuża, mela mhux tiġi saħdejn għal business labs, post ċentrali, kwiet sabiħ u li fih tista' tagħmel użu minn hot desks, uffiċċji, boardrooms li trid. Tista' taqbad u tfetx fuq l-adba mingħajr ma tafżal il-ħadd u serraħ rasek li żed inqeda. U jekk titlaq 4 min nies jew 40 se joħorġuk ta' nies. Business labs, xittit aktar. Nista' jimporta mur lura naqra fuq dak l-impjant li konna qed ngħidu temporanju ta' 60 megawatts. Mela, f'Novembru tal-2023 il-Ministru tal-Enerġija Mirjam Dalli allokat 12 miljun biex ikollna aċċess għall-impjant dan l-impjant ta' 60 megawatts. Min 12 miljun da tela l-prezz għal 36 miljun. Din il-qabża fil-prezz minn fejġiet. Mela, dak il-perjodu jgħat infassal 12 miljun huwa minn meta jibda sa din is-sena. Tajjeb. U mbagħad għandek is-36 miljun huwa l-perjodu kollu dak li huwa budġeti tal din is-sena. Is-36 miljun huwa kollu sal-2026 sakemm jiġi t-tieni interconnector. Ġifieri il-budget li hemm ta' 12 miljun huwa minn meta jiskatta l-proċess. Tajjeb. Ma qalet il-niex di fil-bidu. Dan meta jiftaħ dan il-generator, meta jibdew jaħdmu dawn il-generators għal dan il-perjodu. Aħna ma ġejniex marfa bħala taxpayers, aħna ma ġejniex marfa li aħna smajna. Ħajġu allokat 12 miljun. U 12 miljun, fissess u 12 miljun. U b'fdaqqa waħda smajna 36 miljun. Għalfej mux mill-ewwel għaltilna isma' da jiswa għandna problema jiswa 37 miljun. L-allokazzjoni ta' tender, il-tender ħareġ fuq 36 miljun, ġifieri ikopri l-ispen kollu. Tender ħareġ terġa' iktar, il-prezz ta' tender kien 46 miljun terġa'. Ħareġ 46 imma. L-appaltu għal 46 miljun imma mbagħad minn rebaħ ħadu għal 37 miljun. Eżatt, xi ħaġa. Imma il-budget li kien hemm allokat minn sena għal sena, ovvjament da jrid tkun hemm il-budget. U dak li il-Ministru referit għalih għal dak il-budget li kien hemm allokat għal din is-sena. Imma l-budget kollu tal-impjant
Huwa kif inhom semmi kif ħareġ fit U ma ħafna flus jew 37 miljun għal-impjant li mhux se jibqa' tagħna. Bħala CEO, speċa inti taqbel? Ħanejdlek hemm għas-sitwazzjoni li kieku tiġi f'sitwazzjoni tkun sitwazzjoni antipatika, sitwazzjoni li tiftlef wieħed mill-impjanti, illum qed narawha hekk. Però jekk titlef wieħed mill-impjanti tkun sitwazzjoni xejn sabiħa. Ġifieri dak li sar biex f'każ li Alla ħarsqat jinqala xi ħaġa għandna vera backup. Immaġina jinqala xi ħaġa x'jiġri u lena Malta titfi tista' tajt nofs Malta. Għal ġranet twal, meta kellna l-ħsara fuq l-interconnector l-ewwel darba ħamat 8 xhur l-interconnector. Ġifieri li rrid ngħid jekk inti tinqala sitwazzjoni straordinarja, x'ti preferi? Ta' ikollok Malta nofsa bla dawl? Sintendi Jew li ikollok backup. Imma għal darbord, din hija dikotomija li hija biex ta' min jiskrutinizza. Jien mhux qed ngħidlek ejja ma jkollniex backup, jien qed ngħidlek meta tnamlu l-pjan tal-pajjiż ejja jkollna backup li jekk ħanofqu 37 miljun fuq u laqas jibqa' tagħna da. Mhux il-flus ta' taxpayer biex tagħmel impjant imma ġwan, impjant ta' power station, jiswik ħafna iktar. Biex nixtruh dak jew kemm kien jiġina. L-ewwel nett inti dak huwa impjant temporanju. Inti meta tagħmel installation, tmur għal open cycle jew closed cycle gas turbines tajjeb, illi inti meta tara impjant ta' ċertu portata għandek investiment ħafna iktar għoli minn dak. Ġifieri qed titkellem fuq 250 miljun, 300 miljun. Meta qed nitkellem pereżempju fuq l-interconnector huwa xi 280 miljun. L-interconnector imma jibqa' tagħna. Imma l-interconnector ukoll kien hemm fondi ta' għajnuna mill-Ewropa. Jekk inti tiġi tagħmel biex tagħmel impjant tal-gass, l-Ewropa ma tqis biex ittik fondi wkoll. Ġifieri naħseb jiena wieħed irid jiżen ta' issa tgħidli għandna niddependu kollox fuq sorsi minn barra, jiena ngħid għalhekk importanti l-mix. U l-mix li jkollok local generation, li jkollok anka sistemi alternattivi ta' renewables, li jkollok ukoll interconnector. Ġifieri importanti li jkollok mix li Malta ma tistax tinqatamma iżolament tiddependi fuq pajjiż ieħor laqqas. Il-fatt li l-Istat Malti maċ għandu l-kapaċità li jiġġenera l-enerġija tiegħu f'dawn l-aħħar 10 snin beħejna l-BWSC, beħejna Delimara 4, insomma dawn nitfixkilu Delimara 3, Delimara 3 li kien il-PWSC jistrat minn Shanghai Electric Power. Sewa. U għandek id-Delimara 4 li hija Electrogas. L-Electrogas. Ma il-fatt li l-Istat Malti maċ għandu il-kapaċità illi jiġġenera l-enerġija tiegħu. Hija xi ħaġa li tinkwitak lilek bħala CEO? Il-mix hija importanti, ġifieri jiena ngħid li Malta ma tistax tinqata u tkun indipendenti. Ifhimni dawn l-agreements li hemm, il-kuntratti li hemm. Qed nitkellmu fuq kuntratti tad-D3 u tad-D4. Dan għandek spend ta' 18-il sena. Ġifieri da sar Power Purchase Agreement. Lena Malta wkoll għandha impjant ta' emerġenza dak li huwa D2A u D2B. Ma daw bejnietom jagħmlu 180 megawatt huma l-iktar li tużaw mal-cold start mill-issa nifhem. D2 inti qed tittik mal-150 megawatt tajjeb li tintuża f'każ ta' emerġenza. Ġifieri jekk inti għal qed kellek total blackout hija D2 li tibda tiġġenera. Tajjeb biex inti tibda tagħmel startup. Ġifieri dawn l-impjanti huma importanti. U nerġa' ngħid, Malta m'għandix tinqata' u tiġi f'iżolament jew tiddependi biss minn pajjiż ieħor biex iġib id-dawl. Ġifieri illi hemm xogħlijiet għaddejjin, apparti t-tieni interconnector, imma li hemm xogħlijiet għaddejjin, illi hemm studju għaddej fuq renewable energy, fuq battery backup, għax ma semmejniex il-battery backups ukoll. Fejn ħajkonna issa true RRF funding, fejn ħajkonna true ICM. True, sorry? Il-funding tal-Ewropa, RRF funding, tajjeb? Repower EU? Le. Xaħġa and resilience xaħġa. And resilience fund. Kompli stansibu ilek u najdu ilek għaxan. Ġifiri, inti dawn il-battery backups illi konna huma importanti wkoll. U battery backup met inti għandek bħal pajjiżna
illi Il-battery backups jidir li ma mux se jihdu xie għalqa kbira daw xie 20-30 megawatt jihdu. Ekku. Imma jekk inti għandek dawn il-battery backups, ġifiri, u rridu nżidu aktar fuq battery backups, met inti għandek Malta li għandek minn 365 ġurnata tista' tgħid 300 ġurnata huma xemxin. Ġifieri ara s-sors nistgħu nieħdu minn dawn. Kif se niżguraw li dan il-flus kollha li qed nitfgħu f'din is-sistema mhux se jiġi sentejn 3 snin oħra fej il-gvern ħajdur fuq ngħidilna ma' taxpayer ħajjerġa' jkollok tħallas 200-300 miljun oħra biex is-sistema ma tikkollassax tax. Ma pjanajniex bil-qoddim. X'inhu huma l-iktar fatturi importanti li len minn kif nibnu s-sistema, imma aħna l-imxorta ta' stress għanna noqdu attenti mill-li nitfaw fuq is-sistema biex din is-sistema tkun sostenibli. Anzi, u kemmu importanti għalik l-iżvilupp sostenibli. Meta naraw, inti t-splitjon fit-nej, ġivir il-ġenerazzjoni, ġenerazzjoni, il-distribuzzjoni tibqa bħala distribuzzjoni. Pero ma l-izvilupp il-distribuzzjoni jrid jibqa jikber, ġivir dana jrid jinvolvi ċentri ta' distribuzzjonijiet, substations, linear feeders, upgrades, etc. Dik is-sistema hija infinita. Tistgħu tibqgħu tqattaw it-trinek, tibnu substations, tibnu id-disease. Ifimni dak li qed nagħmlu llum, aħna meta inti tiġi biex tpoġġi cable, dan mhux kemm naqbdu ngħidu poġġejna cable, ġifieri il-cable huwa sajżjat għal dik il-maximum load demand li inti jkollok f'dik is-substation partikolari. Ġifieri l-affarijiet isiru bi pjan illi inti cable mhux ġast battu tfajtu. Bl-istess mod imma tibqa' tifresh u tibqa' tkabbar l-infrastruttura. Ġifieri l-infrastruttura tal-enerġija tad-dawl tajjeb bil-fors tibqa' tikber. Ġifieri jekk inti għandek illum nista' ngħid ukoll, illum għandna control room aħna li hija il-control room illi nimmonitorjaw il-medium voltage u l-high voltage. Però qed naraw li għandna bżonn li nagħmlu control room aħna tal-low voltage. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem il-Apex Media. Tħoss li l-pajjiż jiżviluppa b'mod sostenibbli? Fimni jena minnaħa tal-izvilupp li nistanara minnaħa tal-Lena Malta. Ġiviri, l-Lena Malta naħseb minn sena l-sena ipprovat tagħmel u provat kabbar u tejjeb id-distribuzzjoni tagħha. Wieħed jista' jgħid forsi ma sarx biżejjed minħabba dak li nqala. Però ħadd ma jista' jgħid li qatt ma sar xejn. Ġifieri dal-aħħar ma sar xejn. Dal-aħħar, ġifieri daw l-aħħar 5 xhur, daw l-aħħar 6 xhur. Kellna sitwazzjoni fejn lajna t-toroq, kenna situazzjoni fejn dejjaqna residenti, kellna situazzjoni ta' traffiku, imma dak li għamilna f'6 xhur kien ippjanat li jsir fuq medda ta' 6 xhur. Nista' nkellmek bħala ċittadin jew? Ejwa, mela le. Mela, bħala ċittadin tħoss li dan il-pajjiż jiżviluppat b'mod sostenibbli? Fimni, bħala żvilupp naħseb Malta żviluppat allarmanti. Ġifieri il-sitwazzjoni, l-ekonomija li kellna ġo Malta, ġifieri wieħed jista' jarada mill-aspett talenti ta' ċittadin, wieħed jara illi l-ekonomija ta' Malta splodiet, imma kif splodiet l-ekonomija ta' Malta, inti tittara illi ittejjeb ukoll is-sitwazzjoni ta' servizzi. Ġifieri hija critical infrastructure ġon. Id-dawl huwa critical infrastructure illum anka jekk immorru ġo appartament. Inti qed tgħid li xiri tisir, inti kważi qed tgħid id-definizzjoni ta' żvilupp sostenibbli x'inhu. Jgħid insaqsik. Din id-definizzjoni ta' żvilupp sostenibbli fil-verità ġiet applikata? Jiena naħseb ġiet malajr. X'ġie malajr? Ġie malajr il-pajjiż kiber b'mod allarmanti. Li jagħmilha mhux sostenibbli. Ġifieri mhux li ma ġietx mod sostenibbli, għandna issues bħal kwalinkwa sitwazzjoni li jista' jkollok. Ġifieri aħna Lena Malta ġiet f'sitwazzjoni fejn wieħed jista' jgħid illi l-iżvilupp li kien qed isir ma kienx jagħti laħħaq mal-iżvilupp tal-pajjiż. Imma ifhimni għalhekk l-injection li jingħata ġo Lena Malta l-investiment tal-55 miljun kellha bżonnu Lena Malta? Lena Malta ma kienx qed ikollha introjtu, Lena Malta tiġi break even.
Ġifir blajnuna li jkun qed jagħti il-gvern, sewwa lena Malta break even tiġi. Issa bil-injection li nata, naħseb sar wieħed mill-ikbar investimenti wkoll dal-aħħar fejn ġew investiti 55 miljun. U forsi kun tajjeb li nistaqsu wkoll kif qed jiġu investiti daw il-55 miljun. Mela, fil-ittra li inti kont tib il-lera, meta kont qed tgħidilhom isma' tuni dal-ostra permess għax ma nistax nigarantilkom li ħajkolkom biżejjed ħanaqra lek mal-miskuetak x'sons għandha ġbin. Mela, to avoid a repeat of the crisis experienced last summer by having this plant available for dispatch by end of May 2024. Issa, fl-istess itra inti għattilhom jekk l-impjant ma jkunx lest sa Mejju 2024 li ma kienx lest, this would defeat the entire purpose of the project. Maħniex lesti? Le, maħniex lesti, però għedin avvanzati, ġifiri għet nistennew li dawn għedin in place, għamilna minn kollu, sar minn kollu, ġifiri dan mux impjant illi ħataqbatu sib impjant kif ġipu laħaq. Ġifiri impjanti bħal dawn intużaw f'postijiet bħal mumma l-Greċja, fejn għandhom bżonn id-domanda. Għandek bħal Ukrajina li ħadet ħafna minnhom, situazzjoni tal-gwerra. Ġifiri dawn. Batanxu xie elenku ta' xi pajjiżi li speċa nħares li jom bħala l-appoġġew ta' manka fl-Ewropa, ġifiri fl-Ewropa, daw ġew bżonnhom daw l-impjanti, ġifiri dan tant ridna naġlu għalihom illi di mhux xi ħaġa li ssib impjant temporanju tista' ġib vapur. Il-ftehim ma' supplier kien li sa Mejju daw ikunu lesti? Le, dan hemm tender, kien hemm tender. Fl-appalt, x'kien jgħid? Il-tender kien li irid jitlesta f'numru ta' ġimgħat minn meta jiġi ordjat it-tender. Ovvjament it-tender fih nifsu elenki li jisalvagwardja wkoll il-kumpanija, però il-kumpanija tagħna l-Ena Malta, ġifieri jiena minn naħa tiegħi wkoll illum il-ġurnata minn meta tellaqna l-proġett u minn meta ntrebaħ dan il-proġett konnet niltaqgħu biex illum wasanna biex at least għandna l-impjanti illi kemm jista' jkun malajr dana jiġi commissionjat u jibda jopera. Sewa, il-fatt li Mejju ma kienx lest, Ġunju ma kienx lest, Lulju ma kienx lest, Fawwissu ħajkun lest? Fawwissu ħajkun lest. Sewa. Imma dan Ġon, l-impjanti ħallik tmissu. Il-fatt illi f'daw ix-xhur kollha ma kienx lest. Aħna ħanenataw xi kumpens, il-pajjiż ħajnata xi kumpens. Dak hemm l-obbligi tat-tender u l-obbligi li hemm fit-tender irid jiġu osservati. U x'inhu huma l-obbligi? Il-fatt li ma tlestewx. Ħajtuna discount fuq 37 miljon. Dan mhux hekk dan jibda jitħallas minn meta jkun lest il-proġett, ġifieri dan qegħdin elenkati fit-tender. Però l-proġett mhux ma fimx, sekonda. Jiġri inti qed tgħidli li huma jibdew jitħallsu la darba jibda jopera. Mhux jekk inti 36 miljon huwa biex inti jitħallas fl-ispen ta' snin illi ġie elenkat fit-tender in-numru ta' xhur. Jekk dana ħajxortinja, ħajonqos, ma jistax jitħallas dak l-ammont kollu, imma dawk huma affarijiet li jelenkom. Ġifieri inti jekk qed nifmek sew, inti qed tgħidilna li daw it-37 miljon la darba il-perjodu it-terminu tal-kirja ħajqsar, dawk it-37 miljon għandu jaqsar rata u mhux hekk. Għandu jaqsar jew ħajqsar? Għandu jaqsar. Ħajqsar, mhux hekk. Daw qegħdin spjegati fit-tender, tender huwa pubbliku, ġifieri ħareġ għal kulħadd u m'għandi l-ebda problema li dak li hemm fit-tender irid jiġi osservat. Però ħanejt ħaġa waħda x'isu dan qed isa tinftiem li dan il-generation plant ġibnieh għax-xahar ta' Awwissu. Mu veru xejn. Dan generation plant ġibnieh għall-ispen inti jista' jkollok ħsara tinqalalek fi frar. X'tagħmel? Ġifieri il-perjodu ta' dan it-temporanju huwa sakemm ikollna t-tieni interconnector. Le, jiema mhux hekk għatlek fis-sens jiena kont qed ngħidlek huwa li dawn qalulna li f'Mejju ġej, Ġunju le, Lulju le, Awwissu wasalna nofs Awwissu biex nixtieq inkun naf jekk la darba huma ma narawx l-arranġament biex ta' wieħed irid isemmi l-isfidi wkoll li kien hemm Ġun. Ġifieri meta ħareġ dan it-tender kien hemm il-problema tal-Kanal ta' Suez, tal-Baħar l-Aħmar. Ġifieri dan inqalaw sitwazzjonijiet, bħalma nqalaw is-sitwazzjonijiet meta bdejna x-xogħlijiet aħna
ridna nġibu l-cables minn barra, kena min waqqanna tenders minħabba situazzjoni tal-prezzijiet fil-cables. Allura ma ssibx alternattiva, ma ġib sorsi ieħor, tħalli trinek vojta, tajjeb, u dak li għamilna, ġifiri, meta konna din biex xogħlijiet, rajna kif ridna nġibu sors alternattiv bħal cables biex inkunu nistgħu nkomplu biex xogħlijiet. U l-istess, l-isfidi huma li huma dejjem ikollok l-isfidi l-importanti li id-deċiżjonijiet iridu jittieħdu għal ġid tal-kumpanija, jien qed nitkellem minn naħti ġifieri fl-interess tal-kumpanija. Parti minn dan l-emerġenza li għaddejja minnu dal-pajjiż waslet biex ħafna mix-xiri li isir f'dan il-qasam qed isir b'direct orders. Naqblu? Le, aħna għandna sistema l-lum dejjem użajna DOC, illum ġejna DOC, Department of Contracts. L-Department of Contracts dejjem huwa regolatur ukoll fil-qasam tagħna, ġejna Schedule 3 aħna bħala Malta. U jiena għandi tender evaluation committee. Illi dan joħroġ it-tender jagħmel il-perjodu kemm għandu bżonn jagħmel barra, ikun hemm iż-żmien għall-appell, ikun hemm l-evaluation. Kollok tajli kemm minn din l-ispiża li kellna dal-aħħar biex nirrinforzaw is-sistema tagħna saru b'direct orders u kemm minnhom saru b'tenders bħala proportion. Aħna bħala xogħlijiet ngħaddew kollha xogħlijiet lill-Infrastructure Malta. Ġifieri x-xogħlijiet tat-toroq. Aħna għaddejna kollox lill-Infrastructure Malta wara kollox bħala Infrastructure Malta bħala IM hija dik l-entità li tispeċjalizza fl-infrastruttura tat-toroq. Aħna użajna l-Infrastructure Malta sew għax illum għandna r-riżultat. Ġifieri jekk tlaqna b'70 kilometru ridna nagħmluhom poġġejna 82. Sewa. Allura rnexxiet is-sistema sejna fl-aħħar mill-aħħar jinteressani ġun illi nagħmel ix-xogħol. Imma wkoll kemm infaqt. Bla dubju. Jiena x-xogħol qed nofqu fil-parametri tal-investiment li qed jingħata lil Malta. Tajjeb, jiena m'iniex immur overboard minn dak l-aspett. Però fl-aspett tiegħi huwa fl-interess illi jekk hemm sitwazzjoni illi jiena hemm problema, hemm issue, nkun qed nonqos jekk jiena ma ndirizzaħiex. Pero jiena jidir li u Ġulina għak iċċekek joġbok. Illa kemm hawn Patreons daqqa. U jiena jidir li l-rajt artiklu mela fuq Times illi 23 miljun euro intefqu f'direct orders fuq cabling. Jiena korrett fuq din il-ċifra. Road contractors netted 23 million in direct orders. ċifra kbira. Daw 23 miljon ikunu tieħdu minn daw il-55 miljon. Muxek. Nofsom, tal-inqas nofsom huma direct orders. Muxek kif jgħid. Ma dak huwa xogħol li sar anke mill-Infrastructure Malta, ġifieri aħna tellaqna wkoll negotiated procedure. Meta nqalat il-problema tal-cables, kellna fejn ridna nġibu numru sostanzjali ta' cables biex. Xi ġustifika 23 miljun f'direct orders? Aħna negotiated procedure dejjem nużaw. Ġifiri, dal-artiklu li rapportat ma nafx li ma gazzetta jek joġbok, mela, the works were handled by Malta's Road Agency Infrastructure Malta on Elena Malta's behalf, according to the Government Gazette, which was analyzed by the Malta Independent on Sunday. Mela, tista' tispjegali inti għax mhux qed nifhem eżatt il-flus kif qed jimxu. Ħanibdew mill-55 miljon. Dawk il-55 miljon huma parti minn dan il-karus jekk qed nifhem sew. Il-55 miljon li ġew investiti tajjeb biex isiru dawn ix-xogħlijiet. Ġifieri intelaq fuq pjan intensiv. Il-pjan intensiv kien illi flok nieħdu jekk kien hemm id-9 miljun fejn kien hemm allokat 15 miljun għal kull sena. Tajjeb biex għas-sitwazzjoni li kellna s-sena l-oħra, rrid ikun hemm il-pjan intensiv biex nintensifikaw ix-xogħlijiet. Biex nintensifikaw ix-xogħlijiet, daw ġew allokati 55 miljun. Tajjeb, biex dawn il-55 miljun inkunu nistgħu nagħmlu numru ta' kilometri flimkien mal-entitajiet. Ġifieri aħna qabbadna wkoll l-Infrastructure Malta biex inkunu nistgħu nħaffu x-xogħlijiet u nagħmlu x-xogħlijiet. Sewa, mbagħad huma l-Infrastructure Malta li sabu nies kontratturi u entitajiet oħrajn li għandhom framework agreement. Taħseb li 23 miljun huma ħafna għal direct orders jew? Jiena ħoss li huma eżaġerati. Ix-xogħlijiet li għamilna, x-xogħlijiet li saru huma ħafna ġifieri l-postijiet li l-qatna dan missejna diversi lokalitajiet. Fuq dik naqblu.
jiena bħala ċittadin li inħalla 16 irrid u marriċ. Ir-rati. Irrid nkun naf illi hemm trasparenza ta' kif qed jintefqu l-flus tiegħi u anke li qed inġib laqwa prezz. Ġifieri ovvjament it-tender huwa ħafna iktar kompetittiv u ħajġib li. Ġu nara, l-infrastructure Malta bil-kontratturi tagħha dana kellha tnaqqas ċertu xogħlijiet minn tagħha wkoll biex ikun jista' jsir dan ix-xogħol. U dana kien hemm framework agreement, ġifieri il-rati li jingħataw huma rati illi qed jaraw surveyors tagħhom ukoll illi huma rati ġusti biex jinħadem ix-xogħol. L-aħar mistoqsija mbagħad ħanadi l-mistoqsija tal-patruni, inti fiex inkellek titlaq minn hawn jekk jogħġbok? Jiena fis-sitta rid inkun il-belt. Fis-sitta trid tkun il-belt, tidher pjuttost fit, jien naħseb jekk tiġri għandek 7 minuti. Għandek Mela, ħanajdlek ħanistaqsik l-aħar mistoqsija li dan il-proċess li qed nitkellmu dwaru tal-direct orders u ta' kif isir ix-xiri. Dan il-proċess jiġi awditjat mid-Dipartiment tal-Kuntratti? Aħna għandna Departiment illum Schedule 3, il-Departiment tal-Kontratti jista' jagħmel l-auditjar tiegħu meta jrid. Ġifieri aħna qed nimxu fuq il-parametri tad-DOC illum qegħdin Schedule 3, jiena nimxi fuq il-parametri wkoll tad-DOC, ġifieri għandna Tender Evaluation Committee isir ix-xogħol b'mod ġust kif għandu jsir. Ok, mela, ħana d-disa l-patruni staqsu miġuba lilkom mill-ħbib tagħna tal-Browns Gut Health li l-ek ħatoġbok dir. Gut Health huwa dan il-proċess fejn jgħidulek il-microbiome, insomma, jista' jkun li ġili għamiltu, jgħidulek il-microbiome tal-gut xfieħ, inti taf li ġol-istonku tiegħek inti għandek ħafna bakterja differenti, skont x'tiekol dik il-bakterja tikber waħda jew oħra, u jgħidulek isma' jekk inti trid bilanċ tal-bakterja tal-istonku li hija xi ħaġa li għanda ħafna influenza fuq il-bqija ta' ġismek, jgħidu lek kull daw l-affarijiet, kull inqas minn daw, eccetera, eccetera. Huwa proċess li joġobni ħafna anka l-fatt li tpoġġi bil-qeda u toqgħod issir taf naqra aktar fuq bioloġija, partikolarment il-bioloġija tiegħek. Insomma, jekk tixtiequ tkunu tafu ħafna iktar kif tistgħu ittejbu relazzjoni tagħkom ma' kif tħossukom, żuru il-Browns u saqsu għal proċess tal-gut health, għas-servizz tal-gut health. Mela, l-ewwel mistoqsija minant il-Patreon tagħna hija minant Gina Baldacchino. Gina tistaqsi il-pjan ta' investiment ta' distribution huwa mifrux fuq 6 snin skont il-website tal-Ene Malta. Dan ifisser sen oħra ħanerġgħu ngħaddu mill-istess passjoni, naħseb passjoni mhux bil-mod romantiku qed tgħid iktar bil-mod tipo Golgota, għax anki bl-investiment li sar din is-sena għadna lura, għax kellna u għatanna diversi tuħ ta' dawl. Infatti, morna lura għal generators ta' diesel. X'tista' tgħidli fuq din jekk jogħġbok? And also, jidher ċar li ma nafx tieħu notebook dar raġel u jibda jħu noti. Mela, xista tajli fuq din jekk jogħġbok, and also jidher ċar li s-sena l-oħra mettux il-verità meta kontu twaħlu fisħana u li qed jinħallu il-wires. Mela, naqbdu din biċċa xogħol li jinħallu l-wires u ntajru għalhem. Fil-verità, meta inadilna li qed jinħallu l-wires, isħana tat-tarma kienet tħolli l-wires jew kienet titkawża sara fil-wires infisom, dik kienet ħrafa. Meta inti għandek cable inti ma jiġix manufatturat kilometri twal, ġifieri inti għandek cable li ġib bundle ta' 400 metru. Sewwa. 300 metru, 400 metru. Mela inti għandek cable illi irrid jitlaq mit-tali post biex jissupplixxi tali substation jew DC. Sewwa. Dana titqabdu irrid kollok konnettività. U dik hija l-joint work illi ssir. Illi inti taqqad cable mal-ieħor. Dik il-joint work hija, ġifieri din hija xjentifika. Hija l-iktar parti li tkun dajfa fil-cable. Ġifieri aħna m'għandniex il-lussu hawn Malta illi nagħmlu is-substations kif ġobbu laħa, ġifieri m'għandniex dik l-art available. Imma isħana kienet tissaħħan it-triq li mbagħad kienet tikkawża damage fuq daw il-joints. Is-sitwazzjoni li inti kienet li jkollok, meta inti għandek il-cable għaddej il-kurrent minnu.
Sewa. Ġalla darba dej il-kurrent minnu, inti wkoll dan qed jibda jtella ċertu temperatura. Mhux hekk? Meta inti għandek dik il-ġonta wkoll tibda tella għalek ċertu temperatura. Sewa. Naturalment il-madwar ma kellek xi heatsink inti kienet ineħħilek dik is-sħana, ġifieri inti il-madwar ukoll kienet qed taffetwa. Però dik hija l-iktar parti fraġli u dik hija l-parti fejn kienet qed titlaq inna. Imma ma kienx isħana li ġejja mitri illi kienet qed iddewweb Lela kien hemm effett Ġon, inti meta tara il-cables li aħna għandna taħt l-art, tajjeb, inti l-ambjent ta' madwarhom ukoll kellhom element, ġifieri inti dija xjentifika, ikollok avarija ta' 5 degrees. Tajjeb, ġifieri fejn inti tpoġġi l-cable għal ma l-livell tat-tarmak, inti għandek avarija ta' 5 degrees li hija ftit. Allura, it-temperatura tagħmel parti wkoll biex inti dik tista' tmullek iktar malajr. Il-sitwazzjoni li rajna isħana ma tgħinx. Ma dis-sena ma kienx hemm, ma kienx hemm dik isħana li kien hemm is-sena l-oħra. Li kellna U xorta kellna l-istess għas-semmija li dana jiena fil-waqt li nissimpatizza wkoll man-nies għax ngħidu kif inhi li tkun bla dawl hija sitwazzjoni antipatika ħafna. Sewwa, u bla dubju aħna dak li rridu neliminaw, li nippruvaw nersqu lej l-ideal. Però fejn għamilna x-xogħlijiet, fejn biddilna l-infrastruttura, fejn għamilna webbing, minix ngħid li inti ma jistax imullek cable, dan anke d-dar, imullek forn u tmullek fridge. Il-mistoqsija hija għalfejn imur il-cable. Fis-sens jiena nifhem li jekk ikollok load kbira ta' kurrent u dak kellu jinnaf shelf life ta' 20 sena ma żitlu l-load allura l-wear and tear ikkawża. Iktar ħadd ikkawżahu inti hemmhekk dik hija l-iktar. Naħseb il-verità hija il-nies ħassewhom naqra insultati. Meta il-medja ċertu elementi tal-gvern dew jgħidulna isma' da saħnet l-art u mbagħad wara saħnet l-art kien hemm ċertu faults u minn dawk il-faults biex ta' wasalna għal din is-sitwazzjoni li qegħdin fiha. Naħseb in-nies biex ta' ma belawix. U mbagħad biżmiem dejna niskopru li fil-verità li hija din il-load eżaġerata li fl-aħħar mill-aħħar kienet qed tikkawża. Inti għandek ukoll element, Ġon, fejn pereżempju l-bieraħ kellna 4 ħsarat. 3 minnhom intlaqtu minn kuntrattur. Issa meta inti intlaqat lek cable, dak il-cable tittamillu ġonta, tittaqdu l-cable. Meta inti qed tikkrealu dak il-joint work, tajjeb, il-cable tkun iktar qed iddajfu. Allura x'jiġri? Niftħu stretch iktar twila biex jekk inti dak il-cable għandu numru ta' joints, tibdel dik il-linja kollha biex tagħmel naqqas dawk il-numru ta' joints. Għaliex is-sitwazzjoni iktar kemm tħalli dawk il-joints, iktar ħaġġiba f'sitwazzjoni illi ikollu deficiencies dak il-cable. U hemmhekk jirriżulta lek fil-cable fault. Però għalhekk biddilna wkoll is-sistema l-webbing system biex inti toħloq iktar alternattiva. Mela, ġina saqsit l-ewwel parti tal-mistoqsija x'kienet? Il-pjan ta' investiment ta' distribution huwa mifrux fuq 6 snin skont il-website tal-Ena Malta, dan ifisser li sena oħra ħanerġgħu ngħaddu mill-istess dulur u ġieħ, passjoni, għax anka bl-investiment li sar din is-sena għadna lura. Ġifieri qed naħseb qed tipprevedi jekk qed nifhem sew qed bassar illi s-sajf li ġej ħajkolna l-istess sitwazzjoni prekarja. Is-sitwazzjoni li qegħdin din is-sena, ħadejn is-sena l-oħra, mhix l-istess. Ġifieri is-sena l-oħra bħallum konna qed nitkellmu fuq 80 ħsara, illum għandna waħda. Sewwa. Tajjeb. Ġifieri fejn it-tekiljajna qed jagħtina riżultat tajjeb. Fejn ma t-tekiljajniex, sfortunatament, irridu nadressjaw. U rridu nadressjaw ma stajniex f'5 xhur, 6 xhur, noftqu Malta kollha, impossibbli. Ġifieri diġà kellna sitwazzjoni, però tru l-infrastructure Malta, ix-xogħlijiet li huma għaddejjin bħalissa fl-ippjanar qed nidentifikaw toroq alternattivi minn fejn nistgħu ngħaddu biex kemm jista' jkun jitnaqqas l-impatt ukoll. Mela, ħansaqsik l-aħħar mistoqsija x'naħseb għandek bżonn tibda terraq lejn id-destinazzjoni li jmiss. Mela, mistoqsija ġuwa żel waħda. Mela, Tonio Privitelli, da? Mela, għajdli. Mela, Tonio Privitelli jistaqsi, jekk tinċentivaw l-nies jarmaw pannelli fotovoltaiċi fuq il-bjut, l-enerġija għad-dar tibda tiġi prodotta fuq il-post, tittaffa it-tabbija tal-produzzjoni kif ukoll tad-distribuzzjoni.
wis enerġija tax-xemx mhix qed tiġi sfruttata. Idealment f'Malta kull blok ta' djar għandu jipproduċi l-enerġija tiegħu stess mid-dawl tax-xemx biss. Iż-żejjed prodott matul il-jum il-produzzjoni żejda li speċa tiġi ġenerata matul il-jum jinġema f'batteriji u jintuża bil-lejl. Jifdal ukoll biżejjed biex jitqassam fil-bqija tas-sistema. Hija ħera enormi li maħniex nisfruttaw ix-xemx li monjin ta' nbija barra minn kollox jgħinna wkoll nilħu l-miri li jorbtuna legalment dwar is-sem tal-enerġija nadifa fl-2030. Proset, naħseb bullseye, ġifieri li qed jgħid illi illum il-ġurnata anka l-autorità tar-Rews tagħti ċertu inċentivi wkoll fuq il-panelli voltaiċi, kif ukoll hemm l-inċentivi fuq il-batteriji. Sewa. Meta tikkonsidra dak li kienet jgħid is-semmija s-senjur tajjeb li batinna, tirrilivja inti s-sistema, ġifieri jekk inti għandek dik l-enerġija kollha illi inti qed tieħu mix-xemx u tistorja flok titlifa u mbagħad dik qed tiddixxarġiha għandek sistema fejn inti qed tutilizza aħjar is-sistema voltaika tajjeb viżavi wkoll man-netwerk tagħna. U naħseb iva jridu jmorru flimkien bħal u ċertu investimenti jridu jsiru għax ikunu qed jgħinu iktar anke biex Malta tilħaq ukoll it-targets tagħha. Mela, Ryan, grazzi tal-li oġbok tidaqat magħna u twieġeb għal dawn il-mistoqsijiet. Grazzi lilek, John. X'tista' tgħidilna dwar is-sajf li ġej, sajf tal-2025? Ħajkun aħjar minn da? Jiena dejjem nittama, ir-riżultat li rajna fl-ewwel fażi kien riżultat li tagħna kien riżultat tajjeb. Dak li ħaniskattaw fit-tieni fażi għandu jtejjeb aħjar, ma dan imma rridu nkomplu nagħmlu iċ-ċentru tad-distribuzzjonijiet. Ġifieri fejn għandna n-Naxxar DC, Siġġiewi DC, l-uplifting ta' St. Andrews DC. Dawn jridu jsiru biex ikomplu jgħinu in-netwerk tagħna. Jiena nittama li x-xogħol li qed nagħmlu minn hawn nixtieq insellem ukoll il-ħaddiema tal-Ena Malta. It-tim kollu illi sinerġija illi hu ta' tul dawn is-sitt xhur nista' ngħid. Kienet xi ħaġa impeccabbli illi anke waqt ix-xogħlijiet illi aħna kellna fejn kellna ħsarat, ir-response time qed ikun kemm jista' jkun tajjeb sewwa biex kemm jista' jkun in-nies tagħna, il-klijenti tagħna, ċ-ċittadini tagħna intuhom servizz aħjar kif inhu mistħoq bl-inqas interruzzjoni. 2025, is-sajf ħajkun aħjar? Nittama li iva, Nittama dis-sena Iva jew le? Dis-sena aħjar mis-sena l-oħra. Is-sena d-dieħla nkunu aħjar minn din is-sena. Mela, għanna on record għawek li CEO ta' network tal-enerġija tagħna li qed jgħidilna li s-sajf li ġej ħankunu kollha bil-patata barra taħt lejsi nixorbu l-istretta. Għandu jkun aħjar. Mela, narakom il-ġimgħa dieħla, grazzi Ryan. Grazzi. Ħalli tkompli bil-jum tiegħek. Grazzi u saħħit. Grazzi ħafna. Mela, tlaqna?